Il-Kumitat Sessjonali tal-Partit Nazzjonalista tal-Melliħa talab ukoll sabiex tintrefa' r-responsabilità politika għal dak li qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista. Il-President tal-Kumitat Sessjonali tal-Melliħa Envin Bartolo f'isem il-Kumitat kollu appella lid-deputati sabiex jagħmlu dak kollu neċessarju sabiex is-sitwazzjoni fil-partit titranġa. Fistqarrija l-Kumitat tal-Melliħa konferma li l-Kumitat talab għal diskussjoni interna fih dan il-grupp parlamentari u tintrefa' r-responsabilità. Il-Kumitat tal-Melliħa naqgħet mal-Kumitat ta' raħal ġdid u l-Mosta li jridu l-lejġi jendelija u tmexxija jerfu r-responsabilità politika. Nhar l-erba' li għadda l-Kumitat tal-Mosta ltaqa' u b'mod unanimu sfiduċja tmexxija tal-Partit. Minkejja l-Partit Nazzjonalista ġie ħaddan fis-tqarrija mbagħad tal-Ħamis, il-ġimgħa filgħodu l-Kumitat Mosti bagħat ittra mqanqla ferm lill-ogħla esponenti tal-Partit. F'din l-ittra l-Mostin ikkritikaw b'saħħa kbira lil Clyde Puli, Kristi De Bono, Adrian Dalija u lill-kumplement ta' tmexxija tal-Partit. Fl-ittra saħan sitra qalu li l-partit għandu jara żdiet id-distak u mhux isib l-iskużi. It-tmexxija għandha tkun responsabbli tal-azzjonijiet tagħha u tagħti spjegazzjoni tal-fatti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.